Mhux sew li l-bniedem jibqa' waħdu. Hekk jixet il-Ġenesi. L-ewwel ħsibijiet tal-bniedem miktuba f'parċmina ta' riflessjonijiet. Hekk jiġdu t-tempji, il-familji, il-partiti u l-għaqdiet li minn individwi bnew komunitajiet. Hekk tixet il-Knisja, l-esperjenza ta' 12 stranġier li fl-ispirtu sabu lingwa li jaqdithom. Lingwa li ntirtet minn ġenerazzjoni għall-oħra. Lingwa ta' emozzjonijiet, l-għena, il-kuraġġ, ir-refuġju u l-imħabba. Magħhom imma nibtu wkoll il-biża', id-diżappunt, l-uġigħ u l-abbuż. Gburija u distanza, nuqqas ta' tolleranza. Lingwa li bis-snin ta' ħaddieħor ingdimt jien u l-uġigħ tiegħi ħallejtu bwirt il-ħaddieħor. Kultant sew il-bniedem jibqa' waħdu. Fost il-wirt tal-uġigħ infesta waħda li tistona, anzi, tispikka. Festa li tiċċerebra l-umanità, festa li toħroġna mill-ġdid minn qoxritna. Festa ta' vjaġġ li jdewwi. Ma tnessix, imma ddawwar l-uġigħ tagħtih sens u treġġa' l-individwu lura f'parċmina ta' esperjenzi li jirrestawraw il-lingwa li darba kienet għaqdithom. Il-lingwa li tingħata, il-lingwa tal-imħabba, il-lingwa tat-tama. Lingwa li biha l-bniedem ma jibqax waħdu. Lingwa li fiha narfu li jien u int il-preżent ta' Alla. L-għodwa tajba, jiena Fader J. Kmamo, Salesjan ta' Don Bosco. Palissa ngħix fil-komunità ta' Savio College ta' Ħaddingli, fejn apparti fl-iskola nagħlem wkoll magħhud Salesjani l-Oratorju ta' Ħaddingli. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla, u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Kif aħna bħala insara wasalna sabiex niċċelebraw il-festa kbira ta' Pentekoste, ejjew f'din il-qudiesa nitolbu l-Alla sabiex qalbna tkun miftuħa għad-don tal-Ispiritu tiegħu. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex jitħejjew tajjeb bħalli niċċelebraw il-mister qaddisa. Ħen għalina mulej, għax Ġnibna kontra tiegħek. U rililna mulej it-tiba tiegħek. U s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħenna li Alla li jista' kollox jaħfirna dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Dawwa l-mulej il-fema tagħna biex namlu dejjem emil ta' ġid. Ħalli nħabbirku bla qiegħda għal dak li hu l-aħjar u hekk naslu biex nissibħu għal dejjem fil-misteru tal-Għid.
bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eluq tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta dħalna Ruma, Pawlu tawh il-permess li joqgħod għalih b'suldat qassa miegħu. 3 ijiem wara huwa laqqa flimkien miegħu il-kapijiet tal-lut. U kif kienu miġbura miegħu qalilhom l-aħwa għalkemm jien m'għamilt xejn kontra l-poplu jew kontra id-drawwiet ta' missirijietna f'Ġerusalemm, tawni priġunier f'idejn ir-Rumani. Dawn sħarġu il-każ tiegħi u riedu jitilquni, għax ma sabuli xejn li għalih kienet tistħoq li il-mewt. Imma billi l-lut żammew iebes, jiena kelli nappella għal quddiem Ċesari, mhux għax kelli xi ngħid mal-poplu tiegħi. Għalhekk tlabtkom biex tiġu biex narakom u nkellimkom, għax jien minħabba t-tama ta' Iżrael ninsab marbut b'din il-katina. Pawlu dam joqgħod hemm għal 2 sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' lil dawk kollha li kienu jiġu għandu, ixandrilhom is-saltna Talla u jallimhom fuq il-mulej Ġesu Kristu bil-kuraġġ u bla tfixkil. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Il-mulej hu fit-tempju imqaddes tiegħu. Il-mulej fis-sema għandu t-tron tiegħu. Għajnejh fuq il-bnedmin jitfa' biex fara għajnejh jiflihom. Flimkien il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Jarbel il-mulej il-ġust u l-ħażin u jobot il-min iħobb id-dnewwa, għax ġust u l-mulej u jħobb il-ġustizzja. Wiċċu idawru lejn minnu sewwa. Flimkien il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Nibatilkom l-ispirtu tal-verità jgħid il-mulej u jwassalkom għall-verità kollha. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Pietru dar u ra lid-dixxiplu li kien iħobb Ġesu miexi warajhom. Dak id-dixxiplu li waqt l-ikla kien mett fuq sider Ġesu u qallu: Mulej, min hu li se jitradik? Pietru mela kif ra lil dan qal Ġesu: U dan, mulej, se jsir minnu? Ġesu qallu: Inti x'inhi jaffarik jekk jiena rridu jibqa' sa ma jiġi? Inti imxi warajja. B'hekk ġriet ixnija fost l-aħwa li dak id-dixxiplu ma kienx se jmut. Madankollu Ġesu ma qalx li ma kienx se jmut, imma biss jekk iridu jibqa' sa ma niġi, inti x'inhi jaffarik? Dan huwa d-dixxiplu li qiegħed jagħti x-xhieda għal dan kollu u li kiteb dawn il-ħwejjeġ. U aħna nafu li x-xhieda tiegħu hi minna. Iżda hemm ukoll bosta ħwejjeġ oħra li jagħmel Ġesu. Li kieku wieħed kellu jikteb kollox ħaġa b'ħaġa, naħseb li janqas id-dinja stess ma kienet tesaħħom il-kotba li kienu jinkitbu.
il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Iż-żewġ qari li smajna llum kienu konklużjoni tal-kotba li minnhom huma meħuda. Rajna l-konklużjoni tal-Atti tal-Apostli kif ukoll l-aħħar versi tal-Evanġelu skont San Ġwan. U aspett komuni li nistgħu nsibu f'dawn iż-żewġ siltiet li smajna fil-kelma tal-Alla dalgħodu hija t-tema tax-xhieda tan-Nisrani. U nixtieq nqasam magħkom żewġ riflessjonijiet dwar din it-tema tax-xhieda tan-Nisrani. L-ewwel riflessjoni li nixtieq naqsam magħkom hija li nkunu xhieda hija għalina sejħa għalina l-insara. Hekk wara il-qawmien ta' Ġesu nistgħu ngħidu li l-apostli kienu iqisu lilhom infushom l-ewwel nett bħala xhieda ta' Kristu, xhieda ta' ħajtu, tat-talim tiegħu. Fuq kollox xhieda li Ġesu qam minn bejn l-iwiet. U llum nistħajja li fil-konklużjoni ta' dal-Vanġelu li smajna dalgħodu, l-Evanġelista u l-komunità tiegħu qed jagħtuna garanzija. Qed jgħidulna aħna nafu li din ix-xhieda tiegħu hija minna. Nistħajjel li f'dan il-Vanġelu tal-lum hemm għalina stedina, hemm għalina sejħa sabiex nemmnu ix-xhieda li Ġwanni tagħna tul dan il-Vanġelu meravigliuż. Allura, meta naħseb ftit dwar l-ewwel komunità miġbura hawnhekk, nara li fija hemm ukoll sejħa. Sejħa illi jkunu xhieda. Illi hija l-frott tal-vokazzjoni tkun nisrani. Is-sejħa lina kun nisrani qabel ikunu xhieda hija li jkollna relazzjoni ma' Alla. Ikollna relazzjoni ta' wlied ma' Alla. Hija l-vokazzjoni ta' kull mammet. Hija l-vokazzjoni li l-kol ġejna maħluqa biex ikollna relazzjoni ta' Alla, ma' Alla ta' wlied. Imma mbagħad minna din ir-relazzjoni twassalna sabiex naqsmuha mal-oħrajn. Aktar kmieni f'dan il-Vanġelu stess, fid-diskors tal-aħħar ċena, Ġesu jgħid hekk: nagħtikom komandament ġdid li tħobbu lil xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Minn dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi mill-imħabba ta' bejnietna. Għalhekk l-imħabba tan-nisrani hija l-frott ta' din is-sejħa. U għalhekk tajjeb illi illum hekk nagħmlu eżami tal-kuxjenza u ngħidu: imma jiena bil-preżenza tiegħi qiegħed inkun xhieda tal-imħabba ta' Alla? Qiegħed nuri li Alla huwa mħabba? U kif tagħti xhieda? Bil-mod sempliċi tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Forsi li ngħid xi kelma ta' ġid jew inżomm milli ngħid xi kelma. Billi kont lest li noħroġ minn triqti sabiex nagħmel dak li huwa tajjeb. Forsi nkun lest li kultant anki insofri jew illi nidher ikraħ. It-tieni riflessjoni li naqsam magħkom hija li din ix-xhieda tagħtina l-libertà, tagħmilna liberi. L-imħabba jekk hija veru ma toħnoqx. L-imħabba jekk hija veru ma toħnoqx. Li tagħti xhieda ta' Ġesu u tkun xhieda tal-imħabba ta' Alla jista' jfisser illi tkun diffiċli. Tista' titlob minna li nġorru s-salib. U ngħiduha kif inhi. Ħadd ma jieħu gost iġorri s-salib. Is-slaleb huma tqal u diffiċli. Jekk jista' jkun aħjar nevitawhom. Imma l-imħabba anki meta titlob minna li nġorru xi salib tagħtina l-libertà.
U din verament stajt nara fl-ewwel qari li qrajna llum fil-konklużjoni wkoll tal-Atti tal-Apostli. L-Atti tal-Apostli naraw fih vjaġġ meraviljuż. Naraw l-istorja ta' Pietru, ta' San Pawl, skużawni. Naraw fil-bidu li San Pawl kien wieħed li jiġri wara l-insara, jitfaħħom il-ħabs jipersegwi tal-insara. U llum naraw il-San Pawl marbut fil-Gtajjen. Naraw San Pawl li minħabba laqgħa tiegħu ma' Kristu issa u qiegħed priġunier. Imma interessanti ħafna li San Pawl narawh mimli b'libertà aktar milli qatt kellu qabel. L-Atti jgħidilna San Pawl kien jilqa' daw kollha li kienu jiġu għandu, ixxandrilhom is-saltra tal-Alla u jgħallimhom furmu lejn Ġesu bil-kuraġġ u blat fixkil. F'għajnejn in-nies jidher li tilef il-libertà. Fir-realtà kien aktar ħieles. Kif tgħid hekk it-tieni tra Timotju, il-kelma tal-Alla ma tistax titqiegħed fil-Gtajjen. Anzi l-ħabs joffrilu possibiltajiet ġodda. Għalhekk kif id-dixxipli kienu maqfurin fil-biża' u Ġesu joffrilhom l-Ispiritu Santu, ejjew nitolbu l-Alla sabiex jagħtina l-qawwa nkunu xhieda tiegħu. U biex nagħlaq minn fejn allura se nġibu l-qawwa biex ikunu xhieda tiegħu. L-ewwel nett minn fuq din il-mejda tal-Ewkaristija fejn Alla lilna ma jħallinix weħdna. Fejn Alla jħobbna b'imħabba mill-iktar kbira. U anki permezz tat-talb. L-Apostoli kienu imbeżżajna ma kienu miġbura flimkien permezz tat-talb. Kien dak il-mument hekk li l-Ispiritu tal-Alla jinżel fuqhom. Hekk kif mill-lejla niċċelebraw il-festa tgħid il-50, ejjew nitolbu l-Alla li qalbna tkun miftuħa l-Ispiritu tiegħu sabiex verament ikunu xhieda tal-imħabba illi Alla għandu għalina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Imsaħħin mill-kelma tal-Alla u fiduċja kbira tal-Ispiritu li l-mulej jibgħat fuqna, ejjew irresqu t-talb tagħna fuq dan l-altar. Nitolbuh mulej għall-Knisja, għalina l-kol bħala nisara, sabiex kull fejn ikunu xhieda tal-imħabba ta' Kristu għall-umanità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk l-insara li huma persegwitati sabiex jagħtu x-xhieda tagħhom mhux biss f'pajjiżi fejn wieħed ma jistax jeżerċita l-libertà tiegħu, imma anki dawk l-insara li fuq il-post tax-xogħol, fil-familji, fl-iskejjel huma persegwitati minħabba x-xhieda nis-sanera li huma jagħtu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal aktar vokazzjonijiet qaddisa. Mulej ibgħat ħafna ħaddiema fil-għalqa tiegħek. Nitolbuk sabiex tagħni l-Knisja Maltija vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi u sabiex ikollna wkoll familji qaddisa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għaż-żgħażagħ kollha l-aktar dawk li jinsabu fit-tiġrib. Nitolbuk ukoll għal dawk iż-żgħażagħ li bħalissa qegħdin jagħmlu l-eżamijiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qegħdin ibatu, speċjalment dawk li qegħdin iġorru it-toqgħod tal-tbatija waħedhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej għal ħutna mejtin, speċjalment għal dawk il-mejtin li ħadd ma jitlob għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej sabiex tilqa' dan it-talb li qegħdin nagħmlulek. Inti tgħix s-Satan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li se jinofrulek. Għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' għaddejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfa' qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet u wara li nnifsu bid-der id-dixxipli tiegħu kollha. U qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sem fil-ħajja tiegħu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għejt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, ibret min kollha jimtlew bilena u l-qawwi tas-sema ma' setat tal-anġli jiżġulek kienu ta' glorja u brajda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwent mulej, inti lajn ta' Qudusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirajħibati ħar ħobs, raħt il-ħajr, qasam, tar id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħarkaċi, reġa' rat il-ħajr, tar id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bedwin kollha għall-maħfra tan-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u l-quddiemek biex naqduk. U miċ-ċikon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed. Lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħelna lina lkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u mal Marija mal-Apostli qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom il-faħru kull sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla l-Missier tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba ħnila tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikun ħisa dejjem idrub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-lena l-miġja tas Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apposti tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares tgħidu biex niżda ħares il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti tfiha
inti tgħixu s-Satan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu paċi xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Kristu torbok, il-mewżaqmet tiegħek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Sant u dajt il-ħajja dinja. B'dan il-ġisem qudiem qaddis tiegħek għallisni miħtijiet kollha kull ħażin. Żommni dejjem fid-diri l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt jinfiret minnek. Danu l-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li ma mistiedna għall-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna Mulej id-don tas-sagrament imqaddes, bil-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibbrekordinarna nagħmluh tifkira tiegħu ikun jiswilna ħanikbru fl-imħabba bi Kristu Sina. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Frisja tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma tagħna, eħlesejna u jqaf magħna. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għadik isma tagħna. Ġesu twetajina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna dubitna, eħlisna minn nar tal-infern. U ħorġana l-riħ kollha, speċjalment id-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi sadnatek, ikun li titint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għadik is-sottal tagħna. Ġesu twetajina li tkun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfirna dbitna, eħlisna minn nar tal-infern u ħorġana bil kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur qariba tagħha Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi żaqnatek, ikun li titint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Imbirk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmiek.
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina inti jomna, għalik isma talb tagħna. Ġesu twetajna li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għaffrinot bitna, ħarisna min-nar tal-infern. U ħolġenna vir kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw li kontemplaw it-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saħt natek. Ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna, għalik isma talb tagħna. Ġesu twieled għalina u li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U ħolġenna l-erri kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw ir-raba' misteru, meta Sidna Ġesu Kristu ġie preżentat fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saħt natek,
Il-kodi titint kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għadik isfattal tagħna. Ġesu twetarina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek fil-rodbitna, ħalisna min-nar tal-infern. U ħolġenna l-ewriħ kollha, speċjalment id-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw l-aħħar misteru, meta sittna Marja u San Ġusepp tirfu Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa ma' dutturi. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddis ismek, tiġi saħdnatek, ikkun li titint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mrejmijak.
Imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bi grazzja mlija mrejmiek. Imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina inti jomna, għalik iswa tal-tana. Ġesu twetarina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi ħaffina dbitna ħarisna minn nar tal-infern. U ħolġenna kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slim għalik sultana, taħnina, ħajja ħlewa u ta' matana. Slim għalik li lek najdu, għalli xaħra t-turu f'nati u riteva. Li lek nitnedu, aħna nibku nufqu f'dan il-tadbuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għalejna dak lajnejn tiegħek u taħnina. U jina għal dan il-trofnamenti Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missirna li jinti fis-smewit, jitqaddis ismek tiġi satnatek, ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la taħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mrejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal tagħna. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Ta' ħnina. Itlob għalina. Ta' grazzja. Itlob għalina. Xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqar. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-feħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tal-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruf talla li tneħħi d-rubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-rubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-rubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlab għalina, għaddisom Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għattililna għaddejtijek, mulej Alla, nitolbuk li ngawtu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristu sina. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrazdu Alla u nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwen bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja u l-għena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk nħossu fina bla qiegħda dak li repetidna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem mażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar. Imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu. Imbirek kbira Omm Alla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek il-kluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.